Orazio Manino, Taljan ta' 37 sena minn San Ġiljan tilef ħajtu wara inċident ta' traffiku f'Baħar Iċċaq. L-impatt seħ bej vettura ta' tip Peugeot 207 misjuqa minn ġuvni ta' 25 sena mill-Gżira fit-triq il-Kosta f'Baħar Iċċaq. Il-karozza kienet qed tinstaq fid-direzzjoni minn Buġibba lejn St Andrews filwaqt il-mutur kien fid-direzzjoni lejn Buġibba. Hekk kif waslu viċin ir-roundabout seħħet ħabta head-on bil-konsegwenza li l-karozza baqgħet sejra n-naħa l-oħra ta' triq filwaqt li l-mutur spiċċa f'nofs it-triq. Min informazzjoni li kiseb One News is-sewwieq tal-mutur ingħata l-ewwel għajnuna minn grupp tad-dasa li nsertaw għaddejjin minn fuq il-post. Tnejn mill-addasa taw l-ewwel għajnuna permezz ta' nifs artifiċjali sakemm fuq il-post waslet ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-mutur l-isptar Mater Dei. Minkejja l-intervent mediku li għamlu t-tobba u l-infermiera tal-emerġenza huwa tilef ħajtu. Is-sewwieq tal-karozza sofra minn xokk qawwi. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Dr. Miriam Heyman li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet fuq il-każ.